Il-Knisja Kattolika issa daħlet fl-aktar perjodu impenjattiv tas-sena hekk kif il-jum tal-erba' ingħata bidu għar-Randan, 40 jum ta' karità, talb u sawm. F'qudiesa li saret l-erba' filgħodu fil-Katidral tal-Imdina l-Arċisqof Charles Scicluna qal li dawn it-tliet prinċipji għandna nadottawhom għalina personali u mhux għal wiċċ in-nies sabiex inkomplu nuru fedeltà lejn Alla u qal ukoll il-perjodu tar-Randan m'għandux ikun kastig iżda jrid ikun mixja sabiħa mimlija bil-ferħ. Ġesu lanqas irid li l-mixja tar-Randan tkun mument ta' kastig tagħna nfusna. Imma trid tkun mixja sabiħa mimlija bil-ferħ ta' min jaf li fl-aħħar ta' din mixja se jġeddet il-mamudija tiegħu. Waqt iċ-ċerimonja li matula saret għejjid tal-irmiet Monsinjur Charles Scicluna aċċenna fuq l-importanza li nissaffew mill-protagonizmu u nħadnu il-valuri b'mod ġenwin. Il-karità li ssir fil-moħħbi biex nuża l-kelma ta' Ġesu mhux għax ħadd ma jkun jaf biha, xi tgħid lil xi ħadd konkret. Imma ma tagħmilix biex tidher. Jew nissaffew minn kull tip ta' protagonizmu dan ir-Randan. U tkellem ukoll dwar l-importanza tat-talb fejn spjega li dan m'għandux għalfejn ikun talb li għallimna xi ħadd iżda t-talb għandu jkun forma ta' konverzazzjoni ma' Alla. Is-suġġeriment tiegħi huwa li f'dan ir-Randan nidħlu f'din il-preżenza sabiħa ta' mħabba, ta' modrija, ta' ħniena u wkoll niddjalogaw magħha. Mhux kwistjoni ta' talb ippreparat minn xi ħadd ieħor, it-talba li Alla jipproferi għat-talba tal-qalb. Li f'ximkien fejn inti tħossok f'intimità miegħu. Dejn il-baħar, fil-kampanja, fil-knisja, fil-kamra tiegħek, inti tiftaħ qalbek ma' Alla li jħobbok. Aktar tard matul il-jum l-Arċisqof Charles Scicluna ċelebra qudiesa fil-Konkatedral ta' San Ġwan fejn saret berik u tqejjid tal-irmiet fil-waqt li saret ukoll l-espożizzjoni tar-relikwa ta' San Franġisk tas-Sisi feluqit minn 100 sena minn mewtu. Intant matul dan ir-Randan il-Knisja qed ħeġġeġ lill-insara biex jaqraw il-kelma ta' Alla, jieħdu sehem fis-sagramenti u jattendu l-eżerċizzji spiritwali.